Ibat SMS fuq 50615540 u tista' tirbaħ. Ktina mingħand Colombini Casa by Bond, valur ta' 3200 euro. Infrared Ray Heater mingħand Alternative Technologies Limited, valur ta' 175 euro. Safe, valur ta' 120 euro mingħand Dem Company Limited. Vjaġġi għal Pozzallo mal Virtu Ferries valur ta' madwar 100 euro. Vouchers ta' 100 euro l-wieħed mingħand Transforma, The Cosmetic Clinic. 70 euro prodotti li jgħinuk tonqos mill-piż tad-ditta Nupo. Vouchers ta' 50 jew 30 euro mingħand Resin and Membrane Waterproofing Center, JB Stores, Portuguese Laundry and Dry Clean u Screen Hair Care Products. Rigali mingħand Tallira, Irtok mingħand Makeup Factory u prodotti għal kura tal-wiċċ tad-ditta Urjax ta' valur ta' madwar 30 euro. Gatto mingħand Maple u kotba mingħand il-Publikaturi Merlin. Is-Sur Antwan Bonello jiġi ġurnana ftit. Kifet ħossok? L-ewwel niżgrazzi tal-istedina, Stef. Minn ħossni tajjeb, il-temp huwa sabiħ, mhux dik is-sħana żejda, u huwa żmien ukoll li ħanajdu jekk nibdew nippreparaw biex nidħlu fix-xitwa. Għandi kurzita kif tidher bil-pajjiż. Anki jien, qed inħares. Għax qed ngħidu tlaqi westi hekk il-pajjiż. U qed inħossni jisni xi minn ta' film ta' Star Trek hekk. Hemmhekk qegħdin. Naħseb tiegħek tlaq iktar minn tiegħek. Samu kot jgħid. Skont id-dawl. Skont id-dawl kif tirrifletti. Ħanajlek, għalkemm qed ingawdu minn ġranet sbieħ għax għalkemm beda jifriska sabiħ. Nafu li ġejjin il-ġranet tax-xita. U meta referejt għal dawk il-ġimgħatejn ilu, referejt għal meta jkollok xi terrazzin jew inkella jkollok xi skylight, kellna ħafna kommenti biex nitkellmu aktar dwar dan. Eżatt. Ġifieri aħjar naħseb nagħtu ftit pariri. Mela, kif spjegajna darba l-oħra jekk terrazzin il-waterproofing tiegħu li sfortunatament it-terrazzin hija waħda mill-iktar problemi li għandna fil-pajjiż fejn jidħol waterproofing. Okay. Għaliex is-sistema ta' kif nibnu aħna li huwa madum bit-torba taħt u mbagħad isib il-konkrit hija faċli għall-ilma biex jidħol ma' l-ewwel movement strutturali tal-binja. U x'jiġri meta jidħol l-ilma, meta jidħol l-ilma jkollna problemi serji. Però il-membrin trasparenti l-aħjar żmien li jsir huwa fawissu fejn ix-xita tkun għadha m'għamlitx, it-temperatura tkun sħuna, allura jekk ikun hemm ilma ġod taħt il-madum fit-torba jilħaq jinxef. X'irridu nagħmlu għal min issa jgħidlek isma' jien esperjenzajt l-ilma għandi l-ilma u rrid nagħlqu x'jista' jsir. Illum forsi anke reġiet tista' torina l-ewwel ritratt li ġibt. Illum isir iktar elaborati x-xogħol. Bħal meta naraw dak huwa terrazzin fejn lajn ilu il-madum. Lajna erba' madumiet mit-terrazzin u skont xi nsibu taħt it-terrazzin, jiġifieri jew torba jew siment jew konkrit, skużani, innatfuh u kif innatfu dawk l-erba' madumiet li qed naraw impoġġu dak li ngħidulu air vent. Jekk forsi reġgħet tista' torina t-tieni ritratt. Qed naraw hawnhekk x'inhu l-air vent. L-air vent u basically huwa tal-plastik illi itina l-possibilità illi innixfu it-torba li hemm taħt. Għaliex irridu nagħmlu hekk? Għaliex jekk nagħmlu waterproofing u ma nnixfux it-torba li hemm taħt, ir-riskju huwa li dak il-waterproofing jinqala bl-ilma meta jsir fwar bis-sħana. L-ilma bħalma nafu jsir fwar, il-fwar jipprova jgħaddi minn dak il-micro cracks li jkunu diġa formati qabel, isib il-membrane u jaqlaħuna. Ġifieri biex niftehmu biex inti bħalissa biex issolvi l-problema twali trid tagħmel dik in-naqra battikata li taqla żewġ madumiet tlieta u mbagħad tittara kif ħad tagħmel biex ovvjament tarġa' tirreplejsjhom eventwalment. Mhux qed tibqa' b'dik il-ħaġa waħem. Eventwalment li jrid isir mbagħad dak il-vent jiġi plastered madwaru
biex jenala emmek, umbat inħalluħuħ għal-ftitxur musħazin sakemm l-ilma jinxef. In the meantime, umbat xorta nistu namlu il-waterproofing forsi il-reġġett istatorini. Il-ritratta unek, wara li għamilna dak il-vent, u għalaqnieħ u s-sigillajnieħ, immorru bil-waterproofing tal-terrazzin. Ġeneralment biex ma nitilfux il-gost tat-terrazzin namlu membrane trasparenti. Il-membrane trasparenti tina l-waterproofing li għandna bżonn kif ukoll ma jtellifniex il-gost tat-terrazzin. Ma nista' nistaqsi għax da ovvjament ix-xitwa ħatgħaddi. Ħajasal is-sajf il-fatt li inti jkollok xi ħaġa applikata fuq it-tiles. Ħatiġi tiżloqhom baħt, per eżempju? No, no, ħanejdu hekk membranes trasparenti serji, jiena dejjem nieħob nitkellem fuq materjali ta' ċertu kwalità. Huma non-slip, UV resistant, jiġifieri x-xemx ma tikolhomx, ma taħkimhomx u mhux joqgħod jisfar u jsir jisub Pyrex. U l-iktar ħaġa importanti wkoll għandhom ċertu elastiċità biex jifilħu għal ċertu movimenti. Hemm fil-matqasir ukoll jekk forsi reġgħet tista' tagħmilhulna ta' differenza l-madum meta jkun bil-waterproofing u meta ma jkunx bil-waterproofing. Fil-fatt hawnhekk għandna maduma nofsa ittrattata bil-membrane li rajna u qed naraw l-ilma kemm mexa fuqha b'mod faċli. Kif il-madum, kif l-ilma mexa fuq il-parti l-oħra tal-maduma, hemmhekk l-istorja inbidlet. Hawnhekk qed naraw l-ilma ħaraħ faċilment jimxi u mbagħad in-naħa l-oħra beda jinxtorob. Inxtorob mill-maduma, inxtorob minn kull surface li ma tkunx trattata b'dan il-materjal u hekk jorina għalfejn u kif jaħdem il-membrane trasparenti. Ta' min jgħid ukoll fejn jidħol trasparenti, x'jiġri wara li dik il-vent tkun għamlet xogħla. Dik il-vent tista' terġa' tinqala b'mod faċli u nistgħu rridi konna jew jekk inkunu salvajna dawk l-erba' madumiet li nkunu qlajna poġġuhom fejn kienu jew inkella nagħmlu erba' madumiet ġodda. Kif inkunu nafu? Biex meta tapplika dan il-trasparenti, il-waterproofing trasparenti, kemm importanti li ma tagħmel xi ta' ġurnata jew mejt tliet ijiem? Ftit sigħat ukoll biżejjed. Jinxef iġifieri. Jinxef. Kurzita interessanti ħafna, kif inkunu nafu li t-torba nixfet? F'dak il-vent ħaġa tal-ħaġeb in-natura tagħmel dejjem xogħla. Ġeneralment f'dak il-vent titrabba anqbuta. U jkun hemm il-brimba. Meta dak il-vent ikun hemm l-aqbuta ta' u l-brimba, mela hemmhekk għandna l-umdità. Għaliex l-umdità tattira in-nemus u tattira ħanejdu hekk insetti oħra. Kif l-ilma jinxef u ma jibqax umdu, il-brimba titlaq. Interessanti di. Għad tagħmel evalwazzjoni, għad tiċċekkja l-brim. Iva, fil-fatt hekk kien iċċekkja, u mhux aħna ngħidu esperti wkoll anke barranin, jiġifieri jgħidulna m'hemm dik xi fejn qed tagħmel affarijiet mura raqla jekk tara li m'hemmx anqbuta, jiġifieri nixef. Jekk tara li hemm l-aqbut, jiġifieri għadu qed hemm l-ilma. Forsi x'jista' jintuż aktar dan il-waterproofing trasparenti, għax huwa kunċett interessanti ħafna li inti jekk għandek problema. Ta' situazzjoni li ma konċ ħatħsiba qabel, forsi tista' tiġi solvent ta' propju issa. Il-waterproofing trasparenti għandu limitu fejn jintuża li ovvja membranes fejn hum iktar b'saħħithom koloriti għandhom iktar saħħa. Però il-membrane trasparenti qed jintuża ħafna u issa naraw ħafna mhux f'terrazzini biss l-iktar ħaġa importanti, però qed jintużaw ukoll ma' feature walls. Ma' ħitan anki ta' barra. Fejn irrid xi ħaġa li ma jkollix it-trap tal-ħajt, ma jkollix umdità ħierġa, ma jkollix ilma dieħel. Allura kull fejn jiena rrid waterproofing mingħajr ma jidher sar jiġi applikat. Illum se naraw feature walls fuq ġewwa anke fuq barra, sirna narawh fuq ħitan tal-fil. Pratikament l-użu tiegħu qed jikber.
Il-buna fuq il-sujġet liħor, naqra ħin li baħ. Iva, problema oħra kbira hija l-skylights. Biħafna, però problematiċi. Iva, l-skylights huma problematiċi għaliex għandek żewġ strutturi fl-imkien. Għandi konkrit, palmet narawaw, uħġieġ. Xieġri meta jkolli żewġ strutturi ħdej xulxin. Għalkemm qed ħdej xulxin ma jsirux biċċa waħda. Li jiġri huwa il-movimenti jikkrejaw ftuħ bejn il-ħġieġa u l-siment. Jew inkella materjali oħra ġej jkollok skylights li jkunu bil-frame tal-ħadid. Kull materjal li huwa suġġett għas-sħana wal-kesħa għandu expansion hemmhekk se jiftaħ. Kif nistgħu nsolvuha darba l dejjem? Sempliċi ħafna. Illum hawn polymers u hawn aħna ngħidulhom ukoll elastic bands. Dawn l-elastic bands għandhom ħanejdu hekk jifilħu għal expansion kbira up to 400-500%. Kif rajna l-applikatur faċilment jingħata il-liquid resin fuq bejn il-ħġieġ u s-siment u titpoġġa dil-elastic band u terġa tingħala faċilment. Hekk intrabtu tnejn li huma u il-movimenti ma jaqtawx il-materjal. Jekk tista' tuġib li fit-30 sekonda x'rajt diħel message. Il-vantaġġ li tagħmel dan it-tip ta' sistema minflok il-sealer pereżempju. Mela, is-sealer għandek żewġ problemi skont sealer u dejjem, però sealer ma jiflaħx għall-UV. Waħda allura meta jgħaddi ċertu żmien jibbies u jibda jinqala. Barra minn hekk is-sealer l-elastiċiti tiegħu hija 200%, 100-200%, mentri hawnhekk il-bandit naraw 400-500%. Jiena dejjem inħobb biex nikkonkludi biha Stef. Ejja ma nivvintawx affarijiet li diġà huma vvintati biex nagħmlu soluzzjonijiet m'hemmx għalfejn jkun hemm komplikazzjonijiet. Li jrid ikun hemm huwa parir minn bniedem professjonali u aħna għalhekk għandna l-Malta Waterproofing Association li min irid anki jikkuntattija Malta Waterproofing.com jiena ta' parir b'xej, sija fl-użu tal-materjali u sija x'tip ta' materjali jista' jużaw. U aħna li jistgħu jagħmlu wkoll għax inti tagħti da' servizz min irid jista' jerġa' jikteb lilna u aħna dejjem ngħaddur lek il-mistoqsijiet kif nagħmlu, insomma dwar dejjem qed nagħmlu. Bil-qalb kollha. Ħanħallik għax issupportu għest taqbiżlu. Selli li għalih. Inselli bil-qalb kollha. Narak il-ġimgħa ta' oħra kellha jrid dejjem u l-weekend it-tajjeb. Tant ieħor. Diktar bnidem kwirt li naf. Iġifieri l-mana qatt ma nimmaġina sa taqbiżlek jien, taqbiżlek. Mhux daqshekk kien. Oh, ma għax dejjem narak titħaq jien, iġifieri assolutament ma nistax nimmaġina li xi darba jekk narak irrabjat. Għax vera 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 gustuż dik it-bissima. Sella lik ta' Sur Bonello. Sella lik. Malta żgħira, le, ġifieri b'xi mod joħorġ irrealizza li mittieqajhom il-bib tkun ta' fil-ġaħat żgur. Merba l-ura maħna jien, grazzi. Grazzi tal-istalli. Għalix, mijen nitkelmu fuq zuġġet li ħafna drabi kif naffaċċjaw il-problema. Għajdu, għara naqra kif kont naf, ma konċ nfattar biex niftehmu. Għalix, ħafna drabi, per eżempju, jekk inti ħat għamel t-ranġa d-dar, jow tajt ħat bidder. U ħafna nis li jħobbu li fis-sajf jużaw per eżempju portieri mod u fis-xitwa portieri oħra. Jużaw aktar ħoxnin. U propju huwa dak iż-żmien li inti suppost tkun taf x'għandek tagħżel u x'hekk. Eżattament. Infatti palma semmejt tajjeb inti wkoll beda Antwan issa kulħadd jiswed jibda jippreparar djara x-xitwa, allura dak li jkun inkunu qegħdin hawnhekk biex intuħ pariri biex kemm jista' jkun jevita li jkollu problemi iktar ma jgħaddix. Għadhom jagħmluha n-nies però li jbidlu għax jien l-istess jibqgħu m'għandix ċans ma tinbiddel li tbiddel l-istaġun tal-portieri pereżempju. Komuni ħafna iva. Komuni ħafna. Inti trid tqis li pereżempju waħda mill-affarijiet li ħafna min-nies saru jirrealizzaw li meta inti għalkemm ġoddar il-purtieri ħafna drabi tagħmelhom għall-apparenza, inti fl-istess ħin qed tagħmelhom biex tipproteġġi d-dar. So kemm bħala temperatura, fis-sajf għandna bżonn inżommu sħana l barra u fix-xitwa għandna bżonn inżommu sħana ġewwa. Allora, meta inti pereżempju jekk inti ddeċidejt li ħati prepara l-purtieri, nagħmlu mod jiena nħobb insemmi anke dawn l-istaġuni, meta tkun qed tbiddel bejn staġun u ieħor u ddeċidejt li inti ħat tagħmel purtieri ġodda, u l-mod ideali huwa li tibda billi inti tgħid isma' jien għandi bżonn il-purtieri pereżempju għas-salott, jew jien għandi bżonn il-purtieri għall-ċina. Ovvjament għalkemm it-tnejn huma purtieri, it-tnejn ħajkunu qed jintużaw f'postijiet differenti.
waħda mill-affarijiet li jiena nħobb insemmi wkoll hija ċċekkja kemm inti ħadkun espost għad-dawl tax-xemx. Ovvjament jekk inti ħatagħmel purtieri irqaq fejn inti ħajkollok ħin twil espost għad-dawl tax-xemx, daw ħajnħarqulek malajr ġieli anke f'sempliċement siċċur massimu sena wkoll tibda tara d-differenza. Ġieli litterament fejn ikollok it-tieqa jew il-bib ikollok ix-shape ta' fejn tidħol id-dawl maħruq fil-purtira ġieli anke l-kurur mill-ewwel tibda taraħ li qed ivarja. Allora, jekk inti ġejt biex ħatażel il-materjali għall-purtieri huwa ideali li inti tmur skont il-kamra. Mela jekk inti ħajkollok espost għax-xemx huwa ideali li inti jkollok l-inforra fuq wara, tista' tagħmel jew ix-xoqqa jew tista' tagħmel is-sunblock biex dak li jkun qed jipproteġġilek il-materjal ta' barra. La darba semmejt l-sunblock. Sunblock meta tiġi biex natfu. Għax huwa jkun imwaħħal, imwaħħal mal-purtiera. Kif jiġi mnadda fis-sunblock? Mela, sunblock għaw ħafna tipi differenti bħalma bada jsemmi Antwan qabel ukoll hija l-kwalità li tagħmel il-differenza. Llum il-ġurnata għaw sunblock li jista' jinħasel, għaw sunblock li jservi iktar minn sentej, għax qabel kien ikollna ċertu sunblocks li kif inti tagħmel sena sentej taqla' x-xemx ġo fiha mill-ewwel jibda jitqaxxar u jista' jitnaddaf b'mod iktar faċli fejn qabel litteralment inti daqnħar qabel x-xemx u trid tarmih. Bħalma per eżempju koll l-istess ħaġa l-kaliko x-xoqqa. Jekk inti tagħmel żmien twil inti ma ħadx sibu ħejġi espost tax-xemx da ħajinħaraq il-materjal li kellek vantaġġ li l-kaliko mhux daqshekk expensive biex inti tirreplejsjah huwa l-inqas inti bdilt il-parti ta' wara x-xoqqa mhux bdilt il-purtiera kollha. Pratika wkoll għax da jekk inti ma tkunx kapaċi li toqgħod ħitom inti u dal-affarijiet, ċorta titqalaħħom, toħodhom għal xi ħadd. Eżattament. Naħseb il-ħajja sirna wis marġla biex toqgħod tagħmel dal-affarijiet il-prattiċità li tinvesti sew, naħseb saret ħaġa li n-nies ħafna n-nies irrealizzawha. Eżatt, u l-ħaġa oħra wkoll li sirna naraw spiss tal-aħħar huma affarijiet jekk pereżempju inti ħad tagħmel set purtieri għall-kċina, jien dejjem nissuġġerixxi isma' il-kċina l-għadi qed issajjar ġo fiha diħan il-purtieri ħajn tlawlek bir-raħa tal-ikel u ħajkollok bżonn tnaddafhom iktar spiss. Apparti l-fatt li bħalissa sirna naraw aktar komuni imħabba l-biċċa xogħol tal-pandemija li hawn nies saru iktar moħħhom imħabba l-allerġiji li jieħdu ħsieb li jisma' m'għandekx inti build-up ta' trab u bakterja ġol purtieri li inti daw tieħu ħsieb li tnaddafhom spiss. Meta niġu biex innatfuhom, waħda mill-affarijiet li rridu nieħdu ħsieb hija jekk inti xtrajt il-materjali, tuħsib li dawk l-examples biex inti tista tittestja fuqhom ħalli tkun taf kif għandek tnaddafhom. Jekk inti xtrajt il-purtieri lesti huwa idealment li minn issupplixxik b'dawn il-purtieri ikun fihom l-instruzzjonijiet fuqhom ta' kif għandhom jitnatfu. Il-care instructions dak li qegħdin naraw proprju bħalissa wash bleach dry iron dry clean. Dik il-famuża irkutont li meta inti ma tinjora tirrealizza li l-portieri ġralhom sunaqra maġija u f'daqqa waħda saru jiġu l-kamra differenti minn dik li kellek qabel. Eżattament. Għalkemm insemmi ħafna drabi li nixtieq nagħmel ċara fejn jidħol il-dry cleaning. Li dry cleaning huwa proċess fejn inti qed taħsel il-ħwejjeġ bl-ispirtu u mhux bl-ilma. U dan taħsilhom bl-ispiritu għax il-materjal ikun sensittiv għall-ilma li kif daħaj misma l-ilma daħaj nxtrob għandek materjali li bl-ispiritu daw ħajqpawlek tal-ikwali. Ġifieri, meta inti taħsel bl-ilma, il-materjal jassorb bl-ilma u allura jiġkien f'ċertu materjali. Ċertu materjali, eżatt. U meta l-istess materjal jiġi espost għall-ispirtu, ma jagħmilx l-istess reazzjoni, ma jiġkienx. Ma jiġkienx, eżatt. Bħal pereżempju sempliċement il-blazer li għandi fuq jiena jkollok il-fursetta. Il-fursetta hija sensittiva għall-ilma, jekk dieħed ixxarra bl-ilma ħadd inġibed, jekk inti ħadd tnaddafha bl-ispirtu. Ma tinġibed. Taf nixtieq nistaqsik ukoll, il-purtieri llum saru dekorattivi, sbieħ, ċerimelli u minn kollox. U xi wħud minnhom ikollhom l-attachments anke pereżempju t-toqba l-lup li inti tkun tal-ħadid. Issinti taf ikollok il-materjal ta' drab li orajt taħslu. Ġiġrat lili ħsilthom. Mbagħad issa dduli ċ-ċirku bħalissa mhux qed jiġu l-loops jgħidulhom il-loops. Jiġri da ma jgħidlekx dry clean only, jien ħsilthom. Però l-loops xorta mbagħad ma stajx nużhom għax krieħu. Eżatt, l-loops anka sfortunatament li jiġri ħafna drabi meta jagħmlu lek l-instruzzjonijiet mal-purtieri jkun qed jirreferu għall-materjali biss. Kemm bħalma semmejt tajjeb inti l-loops tal-ħadid hija tendenza li daw jissaddulek, hemm oħrajn li jkunu tal-plastik
għandek ċans li kif inti għatkun qed naddafhom daw ħajnqasmulek iktar u iktar jekk ikunu esposti għax-xemx għax il-plastik u x-xemx ma tantx imorru tajjeb ħafna flimkien, allura jekk inti tkun użajthom staġuni jew tnejn daw ħajjibdew jibbritilja u jibdew jibisu kif inti naddafhom daw jinqasmu. L-istess ħaġa jista' jkollok aċċessorji llum il-ġurnata se nsibu pereżempju zebra blinds jew ċert Roman blinds li jkun fihom ċert rods tal-plastik ukoll. Trid tuħsib li meta daw inti xtrajt l-oġġett issaqsi minn fejn xtrajt. Isma, da l-qoddim jien, kif nista' nagħmel biex niħuħsibu? Bħalma semmejna tajjeb dak li jkun meta għamel il-purtieri jisu iktar moħħu fl-apparenza u kif ħadd idher. Imma da sitt xhur sena massimu sentej wara trid naddafhom bil-fors. Hemm xi prattika partikolari li tissuġġerixxi li jitnadfu b'mod regolari, min naħseb skont anke fejn joqgħod il-persuna u xejn każ da. Jekk inti toqgħod fi triq passaġġa, allura min jaf kemm ikollhom diesel ukoll pereżempju. Eżattament. U apart minn hekk anke ġuddar tagħmel differenza. Jekk inti pereżempju għandek il-purtieri qegħdin fil-kċina, fil-kċina għandek bżonn tnaddafhom ħafna iktar spiss milli jekk qegħdin fil-kamra tas-sodda. Idealment għall-inqas darba kull sitt xhur biex inti kemm iżżomm il-materjali notfa. Anke jekk tajt ħadd uħsibhom inti stess id-dar, hawn min iħobb jivvakumjhom li mhijiex dejja ħażina. Li trid tuħsib li l-ħadd tal-vakum ikun apposta li inti tista' tiħendilja il-materjal li inti ħajkollok biex inti ma tħallix it-trap jinbena ġo fih, hawn min ukoll iħobb jistimjhom. L-istim huwa tajjeb ukoll għax inti qed toqtol ċertu bakterja li jista' jkollok fil-materjali, biss li trid tuħsib li qabel ma tistimja dejjem ivvakumja. Għax inkella il-trap li ħajkollok bl-istim da ħajbda jislaġġalek u tkun qed tagħmel iktar ħsara lill-materjal milli tagħmel ġid meta tkun qed tistimjah. Hemm ċertu proċeduri li trid tiffolowja waħda. U naħseb issa anke noqogħdu attenti, perżempju jiena xi ħaġa li qed nagħmilha b'mod regolari hija li qed nuża anke ċertu disinfettant. Qed nużah perżempju fuq is-sufan u dal-affarijiet minħabba nies. Qegħdin nużaw ħafna minn dawn l-oġġetti d-dar u sprays u affarijiet biex innaqsu. U daw kollha qed jiġu anke da xi ftit ieħor wisq qed titiru fuq il-purtiera, ġifieri naħseb ħajkollna anke effetti li da, l-alkohol jagħmel ħsara, le? Eżatt, l-alkohol ġieli anke sempliċement fuq l-ibsa fejn twaqgħu jekk ma tnatfux mill-ewwel kif inti tnaddafhom mbagħad jispiċċa dik l-erja li jkun effettwalek il-kulur tagħha l-alkohol ħajinżillek il-kulur iktar u iktar jekk inti jkollok xi purtieri djar fid-dar li jkunu printed. Print u alkohol. Ma jmorrux tajjeb. Ma tantx imorru tajjeb flimkien, jiġifieri huwa mod li dak li jkun jekk joqgħod attent kif semmejt tajjeb inti jekk inti qed tispreja biex fuq sufan jew fuq xi purtieri jew ġieli anke fuq twaqet biex inti tkun qed toqtor x'kull mikrobu suppost li jkun hemm ġo fih, trid toqgħod attent li tittestja erja żgħira fil-kantuniera biex da ma tkunx qed tagħmel iktar ħsara milli ġid meta. Speċjalment jekk ikun materjal biex nifhem isu dat tip ta' materjal li nħobbu nużaw fix-xitwa vera, dan isu pannu dan isu pannu dat tip ta' materjal nasa ma tantx jħobb jiġir sa dan llum il-ġurnata nsibuh f'ħafna affarijiet. Yes. Ġifieri noqgħodu naqra attenti wkoll. Naħseb sakemm hi speċjalista drun, is-sufanis għam kienu bidlu l-kulu. Hekk qed nimmaġina ftit ftitek nibda ngħidu wara, da mhux l-istess waħda li kellna fil-bidu. Jien ħajkun magħna anka fil-ġimgħat li ġejjin, jiġifieri aħna stedinna bidejna miftuħa li jekk għandkom xi suġġett partikolari jew xi mistoqsijiet partikolari fejn jidħol l-ekspertiż tiegħu li huwa ovvjament dry cleaning, allura iktbulna u naf li jien ikun les biex jgħaddilkom il-parieri tiegħu bla dubju. Ħaġa waħda mis jgħid illum jien. Id-bissima sabiħa tiegħek, għax is-soltu litteralment id-bissima minnaħa l-oħra ma sajniex narawha. Jiddispjaċini imma verament, imma xorta jgħinek qed naraw jiddisma xi naqra jew ftit jew ieħor. Narawk il-qudiem, grazzi bil-qalb. Grazzi. Waqfa qasira narawkom naraw ftit ieħor. Għamel like fuq il-paġna tal-Facebook illum ma stef u titħol fiċ-ċans li terbaħ. Bib tal-azzar Maximum Security valur ta' 1900 euro. Minan Dem Company Limited. Vjaċċa l-Slovenja għal żewġ persuni minan Britannia Tours, valur ta' 1000 euro. 12,000 BTU Higher Air Conditioner, li inkludi l-installazzjon minan Cheed Air Conditioning valur ta' 600 euro. Fireplace minan Medistone, valur ta' 880 euro. Vouchers minan Bata u minan Penti, valur ta' 50 euro.